Iffirmat ftehim li se jara tnedija tal-Forum għad-drittijiet taż-żgħażagħ b'diżabilità. Dan il-ftehim intlaħaq wara konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-binja tal-Aġenzija Żgħażagħ kif ġie spjegat li dan il-forum se jinkludi fih danu 10 żgħażagħ b'diżabilitajiet differenti u l-etajiet tagħhom ivarjaw bejn 13 u 30 sena. Dan il-forum se jwassal il-vuċi ta' aktar persuni b'diżabilità kull meta tkun se titfassal politika li tolqothom. Dwar dan il-forum, One News tkellem ma' Gianfreda Ġus li huwa membru fih dan il-forum. L-għan prinċipali tal-forum naħseb jiena huwa li jagħti l-ħendiret lill-persuni b'diżabilità illi ħadd ma jirrappreżentana iżda aħna nirrappreżentaw lil nafusna. Naħseb li dan huwa punt importanti li qed ikompli jitjieb biż-żmien u dan huwa moviment li qed ikompli jgħin nimxu f'dik id-direzzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma u l-Kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità Samantha Paġ Gazan fissru l-mod inklusiv ta' dan il-forum u kif teżisti l-għodda biex il-persuni b'diżabilità jgħixu ħajja iżjed indipendenti. Intant waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet tkellmu l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli u s-Segretarju Parlamentari għall-Għaqdiet Volontarji Clifton Grima. It-tnejn tkellmu fuq vjaġġ edukattiv li fih kull persuna tilħaq il-milja ta' ħajjita. Meta nitkellmu dwar żgħażagħ, qed nitkellmu dwar żgħażagħ li ġejjin minn sferi u abiltajiet differenti. U żgħażagħ ukoll b'diżabilità li għandhom opinjoni b'saħħitha fuq diversi setturi. L-edukazzjoni, il-post tax-xogħol, sesswalità, id-dritt li jkollhom familja u dan il-forum se jagħti il-bidu għal din id-diskussjoni b'saħħitha biftehim ukoll li sar ma' Aġenzija Żgħażagħ. Dan huwa kruċjali sabiex l-istess żgħażagħ isibu r-rwol tagħhom fis-soċjetà u din it-tip ta' kollaborazzjoni hija kruċjali sabiex propju nagħtu dawn l-opportunitajiet liż-żgħażagħ sabiex ikollhom l-għodda neċessarji kif diġà tkellimna aktar qabel sabiex propju jsibu r-rwol tagħhom fis-soċjetà in ġenerali.